Fl-aħħar sigħat komplew joħorġu aktar dettalji skandalużi dwar l-abużi fil-Vatikan kif nhar l-Erbgħa ġew ippubblikati żewġ kotb oħra brabta mal-hekk magħrufa Vatileaks. Fost l-aħħar dettalji xokkanti żvelati fil-ktieb imsejjaħ Merkanti fit-Tempju, il-ġurnalist Gianluigi Nuzzi jallega li flus miġbura għal karità intefqu fuq l-irranġar tal-appartamenti tal-aktar kardinali influenti fil-Vatikan. L-aħħar żviluppi segwu l-arrest ta' żewġ uffiċjali għolja tal-Vatikan fit-tmiem il-ġimgħa li allegatament serqu u għaddew informazzjoni sigreta lil Nuzzi u Emiliano Fittipaldi. Il-medja Taljana qed tirrapporta li persuni qrib dawn tal-aħħar irrekordjaw u żvelaw konverzazzjonijiet privati tal-Papa Franġisku. Konverzazzjonijiet imlistna f'żewġ kotba u li fost oħrajn jikkwataw il-Papa jgħid li l-infiq jinsab bla kontroll. Dettalji xokkanti żvelati minn Nuzzi jinkludu wkoll allegat prezz li kellu jitħallas biex jitħaffef il-proċess tal-beatifikazzjoni li jaqbes €900,000. Fil-ktieb tiegħu Fittipaldi jiżvela li l-fondazzjonijiet imwaqfa mis-Santa Sede b'risq it-tfal morda kienu qed iservu bħala kontijiet bankarji għal kardinali magħżula. F'konferenza tal-aħbarijiet huwa żied li l-eks segretarju tal-Istat tal-Vatikan, il-Kardinal Tarcisio Bertone, uża fondi allokati għal Sptar tal-Vatikan biex jirranġa l-appartament personali tiegħu u jmur dawra b'helikopter bi spiża ta' madwar €24,000. Fittipaldi jgħid ukoll li madwar €378 miljun miġbura mill-parroċċi madwar id-dinja għal skopijiet filantropiċi intużaw biex jitħallsu l-amministraturi tal-Istat tal-Vatikan. Dan kollu jitfa' aktar dawl fuq il-qagħda tal-Kurja Rumana u l-isfida enormi li qed jaffaċċja l-Papa Franġisku biex jirriforma l-ogħla istituzzjoni tal-Knisja Kattolika. Osservaturi qed iqisu l-aħħar żviluppi bħala xhieda tal-ġlieda interna li għaddejja bejn ir-riformisti ta' Franġisku u l-kardinali veterani li għal snin twal irriduċew il-Vatikan minn istituzzjoni qaddisa għal mafja organizzata.